tfisser l-espressjoni il-mazz fidejk. Jiġifieri, fidejk il-logħob inti kmanda, imma jekk tkun Taljan x'aktarx li l-mazz li jkollok fidejk ikun differenti mill-mazz li jkollok jekk int Malti. F'tal-Malti jew f'tal-Ingliż hemm 4 tipi ta' karti u għal kull tip hemm il-ġakk jew l-kavall, ir-reġina, hemm ir-re u 10 numri. B'kollox fil-fatt hemm 78 karta u l-logħob tagħhom m'hemm xi ngħidu differenti minn tagħna wkoll. Apparti li hemm il-karti tal-logħob Taljani u Franċiżi, Ingliżi u anke ta' pajjiżi oħra, hemm il-karti tal-logħob kbar u dawk żgħar, antiki u moderni, tradizzjonali, vulgari, tad-ditta jew tar-riklami. Min ivvintom il-karti tal-logħob? Jidher li fil-Lvant imbiegħed kienu ilhom jeżistu mis-seklu 10. Mill-Indja u mid-dinja Musulmana, il-karti tal-logħob waslu l-Ewropa mill-bib tal-Italja jew ta' Spanja fis-seklu 14. Fil-fatt, fl-1371 jissemmew fi Spanja u TIKKA wara fl-Iżvizzera, Firenze, Basel, Regensburg, Pariġi u Barcellona. Fis-seklu 15, l-Ewropej intefgħu jesperimentaw bil-karti tal-logħob u min daħħal ir-reġina u min il-qniepen u fjuri u anke ġews. Il-mazz li nużaw aħna jidher li oriġina fi Franza lejn l-1480 u jidher li sar popolari ħafna peress li kienu huma li bdew jistampawhom. L-iktar post li kien jissemma l-istampar tal-karti kien Rouen fi Franza. L-Ingliżi u l-Amerikani baqgħu jużaw il-mazz Franċiż sas-seklu 15 li tista' tgħid li dal-mazz kien fidej kulħadd. Għaliex għandhom dawk l-uċuħ strambi? L-uċuħ u l-kumplament tal-karti kienu jkunu mpitra, bodda pjuttost goffi fuq karti pjuttost żgħar. L-artisti kellhom jaraw kif jagħmlu biex joħolqu d-differenzi fil-karattru min ħares law u min lem u kollha libsin kostumi sbieħ u kredibbli ta' dak iż-żmien. Għall-kurżità, għaliex ir-re tal-qlub biss m'għandux mustaċċi? X'aktarx li kellu u x'aktarx li bl-istampar ma' żmien intilfu. Fil-fatt, jekk tara mazz karti oriġinali u tqabblu ma' tal-lum, tinduna li ntilef iktar mill-mustaċċi tar-re tal-qlub. Dan donnu tilef idejh. Dan suppost għandu rixa, imma fil-fatt iktar qisha werqa. Dan ukoll suppost li kellu xabla li ġiet qisha werqa. Dan tilef idu l-leminija u dan mhux suppost kellu mustaċċi imma tikmixa fuq wiċċu. Appart il-problema tal-istampar, il-karti nbidlu wkoll għax fil-bidu kienu jimlew il-karta kollha bil-wieqfa. Maż-żmien il-karti bdew jiġu stampati b'tali mod li stajt tarhom minn fuq u minn taħt flok ma tikxef il-karta intu taqliba. Iktar tard żidulhom in-numri fil-ġenb biex setgħu jinżammu forma ta' mrewħa u fis-seklu 20 bdew jiksuhom bil-plastik biex iservu iktar. Min kienu n-nies li hemm fuq il-karti? Hemm min jgħid li r-rejiet kienu magħżula biex jirrappreżentaw lir-re Karlu, David, Ċesri u Xandru l-Kbir. L-irġejjen Ġuditta, Pallas, Rakele u Arġine u l-ġakk jew l-kavall Lahir, Oġjer, Hektor u Ġutas Makabe. Interessanti t-teorija li l-erba' l-bliesi jirrappreżentaw l-erba' staġuni, li 13 il-karta jirrappreżentaw it-13 il-fażi tal-qamar, l-aħmar u l-iswed, il-jum u l-lejl u 52 karta it-52 ġurnata tas-sena. U jekk tot kollox jagħmlu 365 ġurnata fis-sena. Liema karta tiswa l-iktar? Skont il-logħba. Interessanti li fil-bidu ir-re kien dejjem l-iktar karta li tiswa. Imma jingħad li fis-seklu 18 waqt ir-Rivoluzzjoni Franċiża il-logħob tal-karti ukoll beda jirrifletti l-ġlieda tal-klassi u b'hekk ġara li l-ass li żar karta saret tiswa iktar minn re. F'xi logħob jintuża l-buffu. Interessanti li vvintawh l-Amerikani. Kif tagħmel biex timpressjona meta tqassam? Aqsam il-mazz fit-tnejn, nofs fit u nofs fit oħra. Poġġi 3 tiswaba fuq u l-oħxon taħt. Ġibhom kartabun ma' xulxin b'subajk kważi jmissu. Olli l-biċċa ta' ġewwa u għafas b'subajk. Erħi tikka tikka u mbagħad itlaqhom. Jekk tibqa' tipprova, tikka tikka tasal. Waqalas.